għal-min tixtieq titlob, flimkien ma fadirrejtu għal-għedu u ċenaklu ġessu jina nafda fik. Nitolbu ħafna bil-qalb għal-anzjana li tinsab maħkuma minn biża kbir, imwerra li se tmut u tħossha midinba għax ma tmux u ddies u titqarben. Mulej, nitolbok biex tagħtina d-don tal-maħfra u d-don tal-imħabba. Grazzi Ġesu. Nitolbu għall-uliedi biex Ġesu jħarishom minn kull deni tar-ruħ u tal-ġisem. Nitolbu wkoll għas-saħħa ta' żewġi. Nitolbu għall-Mariża u għall-familja tagħha. Nitolbu għall-persuna u għall-familja kollha tagħha għatihom il-paċi u s-saħħa mulej. Nitolbu għall-familja ta' Katie. Nitolbu għall-paċi fid-dinja mulej ikollok ħniena minnha. Ġesu, nixtieq ngħidlek grazzi ta' dak kollu li tagħmel miegħi. Nixtieq nitolbok sabiex tgħinni u tagħtini dak li għandi bżonn u illi nitolbok. Inti taf kollox, tħallinix hekk imweġġa' u waħdi. Ġesu, jiena nafda fik u nħobbok b'qalbi kollha. Nitolbu għat-tifla kattiva. Nitolbu għall-koppja miż-żewġa sabiex ma jisseparawx. Nitolbu għall-paċi fid-dinja b'mod speċjali l-gwerra bejn l-Ukranja u r-Russja. Nitolbu għall-ibni. Għal-min tixtieq titlob, flimkien ma fadirrejtu għal-għedu u ċenaklu ġessu jiena nafda fik. Ibatilna t-talba tiegħek b'SMS fuq il-numru 79-37-86. Ibatulna s-Santa, ritratti ta' anniversari, żwiġijiet jew okkażjonijiet simili ta' min tixtieq titlob għalih b'email fuq ċenaklu ġessu jiena nafda fik @gmail.com jew inkella WhatsApp fuq 79-37-86. It-talb jixxandar kuljum fuq Shake TV wara l-aħbarijiet ta' filgħaxija u anke fuq il-paġna ta' Facebook li jisima għal min tixtieq titlob.